Riċerka li qed issir fl-Università ta' Malta għandha lan li ttejjeb id-dijanjosi medika għal kundizzjonijiet kroniċi li jaffettwaw fosthom l-imsaren. F'kummenti ma' TBM News, il-Professur Grek, lecturer riċerkatur fid-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Università ta' Malta, għal l-infjammazzjoni kronika f'din il-parti tal-ġisem tista' tawwal ix-xhur jew saħansitra snin. Għalli kull ma jmur dawn l-infjammazzjonijiet qegħdin jiżdiedu. Qed nagħmlu anke proġetti l-ġurnata biex nitalmu u nagħmlu testijiet anka iktar innovattivi biex insiru iktar nafu il-livell ta' din l-infjammazzjoni kronika. Narawhom f'każijiet fejn ikun hemm irritable bowel syndrome, skin disorders u various others, jiġifieri anke depression, anxiety. Il-kawża ta' dawn il-kondizzjonijiet huwa dejjem il-chronic inflammation, inflammazzjoni kronika tal-intestini. Il-Professur Grek fisser dawn l-istudji bħala importanti għaliex dawn l-infjammazzjonijiet jistgħu saħansitra jaffettwaw is-saħħa mentali. Ħafna relazzjoni bej l-ikel li niklu, l-exercise li nagħmlu ġifieri meta titkellmu fuq lifestyle hija importantissima ħafna biex inżommu l-inflammazzjoni tal-intestini baxxa. Però again, dawn ma kollha kimiċi ġenerati fl-intestini u jekk l-intestini ma jkunux qed jaħdmu effiċjenti, allura ikollna problemi ta' dawn it-tip ta' kondizzjonijiet. Fl-isfond ta' dan kollu, il-Professur Grek qal li dieta tajba, eżerċizzju u rutina ta' rqat konsistenti huma importanti ferm biex jiġu evitati komplikazzjonijiet fis-sistema diġestiva.